Fil-ġimgħat wara l-festa tal-Karmnu tal-Belt Valletta se jibda x-xogħol tal-irħam fuq il-paviment tal-Bażilika. Ix-xogħol mistenni jiswa madwar €9,000,000 u mistennijiet lesta sa April tas-sena d-dieħla. B'hekk dan is-santwarju fil-Belt Valletta għandu jtemm ix-xogħol kollu hekk kif l-ewwel ġebla tal-bini tagħha tpoġġiet fl-1958 u nfetħet fl-1981. Patri Elik Xerri spjega li l-pavimentar għandu sinifikat partikolari. Dan il-proġett ġifieri huwa kif qegħdin taraw tajjeb warajja tal-irħam. Hemm ċertu simboli fih ukoll li fin-nofs insibu l-arma tal-Ordni Karmelitan u l-insinji wkoll tal-Bażilika hawnhekk huwa Bażilika Minuri u mbagħad għandna dawk ir-raġġi 12 raġġ għal quddiem kull kolonna li jirrappreżentaw 12 l-Apostlu flimkien ma' Marija jekk tfakkarna f'dik is-silta mill-Atti tal-Apostli li kienu l-Apostli fiċ-ċenaklu flimkien ma' Marija Ġesu jitolbu. Patri Elix qal ukoll li sakemm idum għaddej ix-xogħol fis-santwarju huma se jibqgħu waqgħu minn post ieħor. Ħajkonna nagħlqu s-santwarju ħabba l-qudies, però fil-viċin għandna xi l-knejjes hawnhekk tal-Pilar u anke l-Oratorju tal-Karmnu nistgħu nqdew bihom għal ħtiġijiet spiritwali tal-inħawi tan-nies tal-lokal. Fatt interessanti dwar din il-Bażilika hu li nbniet għat-tielet darba. Din għadja t-tielet waħda, infatti aħna hawnhekk bħala Karmelitani jienna fil-Belt mill-1570, 5 snin fuq l-assedju ġifieri dika kienet kemm knisja mibnija minn ġlor mukassar u mbagħad kienet sejret it-tieni waħda wkoll aktar il-tard, din hija t-tielet waħda. L-aħħar knisja li kien hawn ġifieri kienet ġarfet kien la struttura ġifieri damiġjata fi żmien it-tieni gwerra dinija u dak iż-żmien il-patrijiet ħasbu li l-aħjar minn flok jirranġaw iwaqqgħu jħottu dik il-knisja jibnu dana is-santwarju biex ngħidulu hekk illum monumentali li jidher minn kull imkien. U veru din hija ġifieri t-tielet knisja f'dina il-lokalità hawnhekk bħala Karmelitani. L-ewwel ġebla ntqiedet fil-1958 u nfetaħ dan is-santwarju fil-1981. Ilu snin jinħass il-bżonn li jsir dan il-pavimentar tal-irħam fuq diżinn tal-Kavallier Joseph D'Amato. B'hekk ikompli komplementa l-opri tal-arti li jsawruha fosthom dawk ta' Mattia Preti.